Wasal lejn it-tmiem tiegħu ix-xogħol ta' restawr fuq il-Kappella ta' San Ġwann il-Battista li tinsab fit-triq prinċipali inti u dieħel lejn iċ-ċentru tal-Gargur. Kif jispjega l-Perrit Claude Borg, din il-kappella offrit diversi sfidi lir-restawraturi tad-Direttorat tar-Restawr. Kien hemm ċertu interventi fil-passat li saru b'intenzjoni tajb, imma pereżempju kien hemm ħafna kisi ta' siment u konkrit li kienet jagħmel ċertu ħsara. Ikun jibes ħafna dan biex neħħieħ fl-istessin waqt li qed neħħieħ ma tridx tagħmel iktar ħsara. Sitwazzjoni oħra kien noqogħdu attenti ħafna huwa il-livell ta' tindif li tagħmel. Kien hemm ħafna elementi neqsin, pereżempju s-salib li nistgħu naraw fuq net kien kisser, rnexxielna nieħdu l-mollijiet minn dak li kien hemm u rġajna bnejna is-salib mill-ġdid u biddilnieh. Kien hemm xi lavur ukoll imkisser. Fost l-iktar bnadem kabra kien hemm il-ġenb tal-kappella illi tmiss maċ-ċimiterju li hemm fil-post fejn il-ġebla kienet iddeterjorat sew. Dan apparti li tibdil illi sar fiċ-ċimiterju kompla għamel il-ħsara. Il-katusi kienet jidhru korru ħafna, biddilna l-katusi li ġibna katusi speċjali l-kur tagħhom huwa viċin ħafna tal-ħajt. Il-Kappella ta' San Ġwann il-Battista jingħad l-inbniet fil-perjodu ta' bejn l-1223 u l-1225. Għal xi żmien din il-kappella servit ukoll bħala l-Knisja Parrokkjali tal-lokalità. B'fondi tal-Knisja fl-aħħar xhur tlesta wkoll ir-restawr tal-Knisja Parrokkjali attwali tal-lokalità li fuqha sar intervent maġġuri kemm fil-faċċata kif ukoll il-ġnub.